Il-ħadd tal-20 ġimgħa matul is-sena. Sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 6, versi minn 51 sa 58. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jiena hu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem, u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili hu wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missirijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kif jista' Ġesu jagħtina ġismu u demmu bħala l-ikel u x-xorb tagħna? Umanament dan għalina huwa impossibbli. Imma la seta' juri l-qawwa tiegħu biex jitma' 5,000 ruħ b'5 ħobżiet biss, seta' wkoll juża l-istess qawwa tiegħu biex ibiddel il-ħobs fil-ġisem tiegħu biex jitma' l-eluf spiritwalment sal-aħħar taż-żmien. Jew meta Ġesu mexa fuq l-ilma wara li kien tema lil-ġemgħa, dan ukoll kien sinjal bi preparazzjoni għal wegħda tal-Ewkaristija. F'dan il-miraklu huwa wera li kellu qawwa sopranaturali fuq il-ġisem tiegħu stess, qawwa li seta' juża biex jagħmel lil ġismu realment preżenti taħt l-apparenza tal-ħobs. Fuq kollox, aħna mitluba biex nemnu, biex impoġġu il-fiduċja tagħna f'Ġesu, anki jekk ma nistgħux nifhmu bir-raġunament tal-moħħ ċkejken tagħna kif dan tassew iseħħ. Bħal Pietru u l-Apostli li baqgħu ma' Ġesu fil-waqt li ħafna memnuħx u telquh, ngħidulu: mulej, għand min nistgħu immorru? Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-kliem ta' Alla imur aktar lil hinn mill-misteru tal-Ewkaristija. Fil-prattika tal-ħajja tagħna aħna xi kultant jew diversi drabi niġu mitluba biex insommu sħaħ fil-fidi, biex nilqgħu ir-rieda ta' Alla bil-qrusa u libes tagħha, minkejja li xi kultant ftit li xejn nifhmu kif Alla ikun qed imexxi l-ħajja tagħna. Il-bniedem jistaqsi: imma għaliex? Dan l-aktar li jiġri huwa meta wieħed jgħaddi minn sitwazzjoni ta' kriżi u jħoss li biex ikompli jafdal lill-Alla irid jagħmel dak li l-mistiċi jsejħulu qabża fid-dlam. Tista' tkun xi mewt ta' xi ħadd tażis għalik li taħsdek, xi marda terminali, xi tbatija li kkawżalek ħaddieħor, eżempju dik ta' tfal li l-ġenituri tagħhom jiġġieldu jew li jkollhom jisseparaw. Inti stess forsi qed: għaliex ngħaddi minn kuntrarju u tiġrib, jien li nipprova ngħix sew. Meta tasal f'mumenti ibsin u ta' prova fejn tħossok qiegħed tereq, inti ma xiex tiggranfa. Pietru minflok baqa' jipprova jaqdef bidejh it-tnejn, reħa waħda l fuq
biex minna Ġesu seta' jżommu. Inti taf tafalla jew tibqa' tikkombatti mal-mewġ tal-ħajja għal rasek. Irid ikollna fidi li twassalna nemnu li kif qalilna San Pawl, Alla ma dawk li jħobbuh kollox idawwar għal ġid tagħhom. Dan insibuh fl-Ittra Rumani kapitlu 8 vers 28. L-istess bħat-talima li toħroġ mill-istorja passi fir-ramel. Il-mulej kien miexi ħdejn raġel fuq xatt il-baħar u kien hemm żewġ pari ta' passi fir-ramel. Imma tul il-mixja ir-raġel innota li kien hemm biss par ta' passi wieħed u qal: Mulej, għaliex meta tant kelli bżonnok jien ma sibtek imkien? Kien hemm biss par wieħed ta' passi. U Alla wieġeb: għaliex f'dak il-ħin jien erfajtek fi ħdani. Mulej Ġesu, inti urejtna li l-fidi hi fundamentali u li mingħajrha ma nistgħux noġbuk. Inti lil Tumas li għall-ewwel m'emminx qedtlu imberkin huma dawk li ma jarawniex u jemnu. Hemm kitba li tgħid il-fidi mhux li temmen li Alla jista' imma li Alla iwettaq dak li jgħid. Saħħaħ fija il-fidi li bija nifhem id-don kbir tiegħek fl-Ewkaristija. Allimni triqatek Mulej biex mumenti ta' kriżi jina nimxi fuq l-eżempju ta' Marija li l-fidi u l-fiduċja tagħha lejk u rithom tul il-ħajja kollha tagħha. Għatini l-grazzja li l-fidi fil-ħajja tiegħi tkun l-esperjenza qawwija tal-imħabba tiegħek għalija u li nżomm lil Marija bħala dik li takkumpanjani fil-mixja tiegħi lejn dik il-qdusija li tixtieq tara fija. Grazzi Mulej. Amen.